Hekk kif issa tħanna fit-tielet ġurnata minn mindu stabilimenti kummerċjali u ċerti ħwienet reġgħu fetħu il-bibien tagħhom, xorta jidher li ħafna ħwienet qed jażlu li jibqgħu magħluqin. Dan hekk kif in-nies qed ikunu kawti ħafna fil-mod kif joħorġu, fejn huma ħafna dawk li qed joħorġu biss biex jixtru l-affarijiet essenzjali fosthom ikel u mediċina. Aktar u aktar wara li din il-ġimgħa kienet immarkata minn fatalità oħra f'pajjiżna kawża tal-COVID-19. Il-ħwienet reġgħu fetħu mit-tnejn li għadda jinkludu dawk tal-ħwejjeġ u taż-żraben, il-ġojellerija, tal-fjuri, banek tal-lottu, ħwienet tas-souvenirs u tal-amara fost l-oħrajn. Fetħu wkoll il-garaxxijiet tal-VRT b'direttivi ta' prekawzjonijiet mill-Awtorità tas-Saħħa Pubblika, fosthom l-obbligu li tintlibes maskra u li jkun hemm sanitizers biex kull min jidħol fil-ħwienet ingħadda f'idejh. Jidher li l-maġġoranza tal-istabbilimenti kummerċjali fil-belt u f'Taslima qed ikunu prattikament vojta, fejn saħansitra kien hemm ċerti ħwienet li ddeċidew biex ma jiftħux il-bibien tagħhom. Diversi sidien ta' ħwienet li tkellmu magħna esprimew it-tħassib tagħhom li issa żdiedulhom l-ispejjeż. Dan għaliex iridu jibdew jerġgħu idaħħlu lil ħaddiema meta l-introjtu tagħhom huwa wieħed verament baxx.